These church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, kattar fina il-fidi, it-tama u l-imħabba u għamil inħobbu l-komandamenti tiegħek biex ikun jistħoqilna dak li twedna. Bibni Ġesu Kristu Sidna li għalla miegħek jgħixu jsantan, flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, aħna maħniex midjunin mal-ġisem biex ngħixu skont il-ġisem. Għax jekk tgħixu skont il-ġisem tmutu, imma jekk tmewtu l-emil tal-ġisem bl-Ispirtu tgħixu. Dawk kollha li jmexxihom l-Ispirtu ta' Alla huma ulied Alla. Għax intom ma rċivejtux l-Ispirtu li wassalkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża'. Imma rċivejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Dan l-Ispirtu jixhed flimkien mal-Ispirtu tagħna li aħna ulied Alla. Jekk aħna ulied, aħna wkoll werrieta, werrieta ta' Alla, werrieta ma' Kristu. La darba aħna mbagħtu miegħu biex miegħu nkunu glorifikati. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Alla tagħna u Alla li salvana. Flimkien Alla tagħna u Alla li salvana. Iqum Alla jixxerdu l-edewwa tiegħu, jaħarbu minn quddiemu dawk li joboduh, imma l-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Flimkien Alla tagħna u Alla li salvana. Missier l-iltiema u difensur tar-Romol, hekk u Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti id-dar lil dawk li huma waħedhom u lil ħabsin bir-risq joħroġhom. Flimkien Alla tagħna u Alla li salvana. Imbierek Sidi l-mulej minn jum għall-ieħor, jieħu ħsiebna Alla is-Salvatur tagħna. Alla tagħna u Alla li salvana, il-mulej sidna mill-mewt jaħlisna. Flimkien Alla tagħna u Alla li salvana.
Il-kelma tiegħek Mulej hi l-verità. Qaddisna permezz tal-verità. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek Mulej. Darba s-sibt Ġesu kien qiegħed jgħallem f'waħda mis-sinagogi u kien hemm mara li kienet ilha 18-il sena bi-spiritu li kien imarrada. Kienet milwija ħafna u ma kienx tista' tieqaf dritt tal-kollox. Kif ra Ġesu sejħilha u qalilha mara inti meħlusa mill-mart tiegħek. U qegħdilha idejh fuqha u minnu fih waqfet dritta u bdiet tfaħħar lil Alla. Qabbes il-kap tas-sinagoga b'saħħna fuqu għax Ġesu fejjaq fihom is-sibt u qal lin-nies hemm 6 ijiem li fihom wieħed għandu jaħdem, mela fihom ejjew biex titfejqu mhux is-sibt. U ġuħ boħra wieġbu l-Mulej. Mhux kull wieħed minnkom fihom is-sibt iħolli l-barri jew il-ħmar tiegħu mill-maxtura u jieħdu biex jisqih. U mela xi llum is-sibt din il-mara bint Abram ma kellix tinħal mill-irbit li fih xitan ilu jżomma għal 18 sena sħaħ. Kif għalhekk kull min kien kontra tiegħu rex bil-mistħija. Iżda n-nies ilkoll ferħu għal dawk l-ġubijiet kollha li kien qiegħed jagħmel. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Hemm 6 ijiem li fihom wieħed għandu jaħdem, mela fihom ejjew biex titfejqu u mhux is-sibt. Din hija d-dikjarazzjoni li għamel il-kap tas-sinagoga u skont l-Evanġelju għamilha b'saħħna fuqu. Ir-raġuni kienet illi Ġesu kien għadu kif fejjaq mara li kienet ilha 18 sena sħaħ marida u minħabba il-mart tagħha kienet ukoll milwija ħafna laqas kienet tista' toqgħod dritta. X'naraw fl-attitudni ta' Ġesu u mbagħad minħa l-oħra tal-kap tas-sinagoga. Ġesu hawnhekk kien qiegħed jgħallem fis-sinagoga u meta ra lil din il-mara sejħilha aqas staqsiti jew marret fuq hi biex ifejjaqa, imma kien Ġesu innifsu li sejħilha illi imbagħad ħelisha mill-mart tagħha qiegħed idejh fuqha u hi reġgħet ħadet saħħitha mill-ġdid. Għal Ġesu din il-mara kienet importanti. Il-ħajja tagħha kienet ta' valur kbir. U għalhekk l-ewwel ħaġa li għamel huwa illi lilha fejjaqa u waslilha dan il-ħelsien fil-ħajja tagħha. Il-kap tas-sinagoga min-naħa l-oħra kien b'saħħna fuqu. Imma mhux għaliex fieqet il-mara, ma kellu xejn kontra il-fejqan tal-mara, imma għaliex il-fejqan sar f'jum is-sibt. Għax għalih u għal sħabu is-sibt kien jum sagru. Jum iddedikat lill-Alla, jum għalhekk li fih ma taħdimx biex tirriservah lill-Alla. U dan kien illi irrabjaħ bħalma naraw anki f'ċirkustanzi oħra fil-ħajja ta' Ġesu, meta jirrabjhom lil kapijiet il għaliex ifejjaq f'jum is-sibt. X'kien nesa tal-kap tas-sinagoga? Kien nesa l-iskop prinċipali ta' din il-liġi
ta' jum is-sibt. Il għaliex huwa veru li jum is-sibt huwa jum il-mulej. Huwa jum riservat lilu. Imma jum il-mulej huwa jum li aħna fih niftakru fl-imħabba, fil-kura kbira tal-mulej għalina. U għalhekk li wieħed ifejjaq f'jum is-sibt u li marat fiq mill-mart tagħha dak mhuwiex ix-xogħol li m'għandux isir f'jum il-mulej, imma anzi huwa x-xogħol li għandu jsir f'jum il-mulej għax hemm iżbaħ milli persuna terġa' tieħu saħħitha. U għalhekk permezz ta' hekk tintwera il-kobor, jintwera l-kobor ta' Alla, kemm Alla huwa kbir, kemm Alla u dak li jrid jagħti l-bniedem il-ħelsien u jagħtih ukoll il-fejqan sħiħ. Dan hu illi tilef il-kap tas-sinagoga is-sinifikat propju ta' jum is-sibt. Weħel mal-liġi imma l-iskop tal-liġi għalih ma kienx daqshekk f'moħħu u f'qalbu. X'inhu l-messaġġ anki għalina tal-Evanġelu? Dan jurina li Alla lilna irid iwasslilna l-imħabba tiegħu. Li għalih aħna il-koll kull wieħed u waħda minna importanti u speċjalment minn għaddej minn dbatija. Jurina li tagħmel il-ġid jagħti glorja lil Alla u l-ġid m'hemmx ġranet li fih tagħmlu u ġranet li fih ma tagħmlux. Jurina li il-fejqan huwa ta' ġid għall-bniedem u ta' glorja lil Alla. U m'hemmx ħaġa isbaħ milli tiċċelebra jum il-mulej milli bniedem jerġa' jieħu saħħtu mill-ġdid. U għalhekk li aħna narfu li għandna niċċelebraw jum il-mulej li fih niftakru speċjalment f'din l-imħabba u l-kura tal-mulej u niċċelebraw billi nagħmlu l-ġid, billi nwasslu din l-imħabba ta' Alla lill-oħrajn. U permezz ta' hekk li verament inkunu qegħdin nagħtu glorja lil Alla u t-tifħir li jistħoqlu. Jew nitolbu ispirati minn dan il-Vanġelu llum li aħna dejjem ikollna bħal Ġesu f'qalbna il dawk li huma fil-bżonn, il dawk li għaddejjin minn tbatija u nfittxu li nwaslulhom l-imħabba ta' Alla li tagħmel differenza kbira fil-ħajja tagħhom. Issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kum mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Ejna mulej biex f'ħajjitna nfittxu dejjem li nagħmlu l-ġid, li nieqfu ma' dawk li huma fil-bżonn, li nwasslu l-imħabba u l-fejqan tiegħek nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fi-djar tagħhom fl-istarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jaħdmu biex jagħtu l-għajnuna li jeħtieġu fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Tolbuk mulej biex tagħtina xita fejjeda u f'waqta illi tagħmel il-ġid nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Tolbuk mulej għall-paċi fid-dinja, għall-paċi fl-Ukrajina, fl-Art Imqazza, fl-Iżrael u fil-Palestina, u nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tal-qerda, tad-disprezz li ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. U nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha
sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex is-sinodu li għadu kif intemm il-Papa flimkien mal-isfijiet u nies oħra wkoll miġburina s-sinodu, nitolbu biex is-sinodu ikun taġġid kbir għall-Knisja permessi l-Ispiritu Santu jgħin fit-tiġdid tal-Knisja biex imexxiha fit-triq tas-sewwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew il-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħarjiem biex int mulej tilqaħħom fih ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U li Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej minn idejk is-sakrifiċċju għad tifħir glorja ta' ismu u ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ħares mulej lejn din l-offerta li qegħdin nagħmlu l-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, int jogħġbok tagħtina grazzja biex minn qalba rroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissiebu maqtejja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddess għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton Miegħaddi tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqtu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna il-grazzi li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħt ġbijat bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħar lil Alla. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninformawkom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2024. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskrittura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u dati tal-festi f'Malta u Għawdex fost l-oħrajn. Biex tordna l-kopja tiegħek, żur knisja.mt/djarju. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkola ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Nofru dan ir-Rożarju llum biex is-sinodu li għadu kif spiċċa f'Ruma jaħalli ħafna ġid fil-Knisja. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern, u ġenna l-erweħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la daħanix fi tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sidna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrinna dobietna bħalma naħfru l-minuħa għalina u la daħanix fi tiġrib iżda l-isna mid-dinja, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art.
ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina, u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sart nagħtek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina, u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dembin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina dobietna ħarisna minna tal-infern.
Kuġġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. ħobża ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dubitna bħalma nafru l-menuħa tiegħalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda l-Islam id-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Kuġġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dewwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. ħobża ta' kuljum matina llum, għafrina d-dubitna bħalma nafru l-menuħa tiegħalina, wara daħalniex fit-tiġrib iżda l-Islam id-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Alla. Itlopalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlopalina. Ta' Kristu. Itlopalina. Il-Knisja. Itlopalina. Tal-ħniena. Itlopalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopalina. It-tama. Itlopalina. Liżjed safja. Itlopalina. Liżjed nadifa. Itlopalina. Muxebba. Itlopalina. Blateba.
Itlab għalina. li tisħoq l-imħabba. Itlab għalina. Tal-għaġeb. Itlab għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlab għalina. Ta' min ħalaqna. Itlab għalina. Ta' min salvana. Itlab għalina. Xebba kollok għaqal. Itlab għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlab għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlab għalina. Xebba kollok seta. Itlab għalina. Xebba kollok ħnina. Itlab għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlab għalina. Mera ta' qdusija. Itlab għalina. Tron tal-erf. Itlab għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlab għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlab għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlab għalina. Amara ta' kull tieba. Itlab għalina. Warda mistika. Itlab għalina. Torri ta' David. Itlab għalina. Torri ta' Lavorju. Itlab għalina. Dar ta' Deb. Itlab għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlab għalina. Bib tas-sema. Itlab għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlab għalina. Seħħa tal-morda. Itlab għalina. Kien tal-midinbin. Itlab għalina. Faraġ tal-migranti. Itlab għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlab għalina. Għajnuna tal-insara. Itlab għalina. Sultana tal-anġli. Itlab għalina. Sultana tal-patriarki. Itlab għalina. Sultana tal-profeti. Itlab għalina. Sultana tal-apostli. Itlab għalina. Sultana tal-martri. Itlab għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlab għalina. Sultana tal-verġni. Itlab għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlab għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlab għalina. Sultana mtella s-sema. Itlab għalina. Sultana tal-Rosario Mqaddes. Itlab għalina. Sultana tal-familja. Itlab għalina. Sultana tal-paċi. Itlab għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfirna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejjanna nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fi ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu tħolalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost tajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawhem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlab għalina. San Sebastian Martri. Itlab għalina. Santo Rocco. Itlab għalina. San Paul Missirna. Itlab għalina. San Publiu. Itlab għalina. San George Preka. Itlab għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlab għalina. Beata Addeodata Pisani. Itlab għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Allalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.